Inselmilkom, illum il-ġimgħa jum id-Duluri nilqakom għal din il-Quddiesa mmexxija mill-Arċisqof Charles Xikluna mill-Knisja ta' Ġieżu fil-Belt Valletta, fejn is-soltu bħal lejla joħroġ il-pellegrinaġġ biex bija devozzjonali tal-Madonna tad-Duluri. Omm wisq maħbuba tagħna, int li toqgħod qrib is-slaleb tagħna bħalma bqajt ħdejn is-salib ta' Ġesù. Qawwi il-fidi tagħna sabiex anke jekk mifluġa bid-tbatija naraw l-imħabba kbira u safja tal-mulej. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Ħuti jew ninnaqdu ma' Marija f'riġlejn is-salib ta' Ġesù illum. Il-ħsieb tagħna jmur f'dawk kollha li huma morda li qegħdin ibatu, dawk kollha li qegħdin f'mumenti ta' ansjetà u qtieħ il-qalb. U niftakru wkoll f'tant frontliners, tant nies li f'dawn il-momenti diffiċli qed jagħmlu kull ma jistgħu biex ikunu ta' sosten ta' spalla għal proxmu. Fil-bidu ta' din il-Quddiesa f'jum id-Duluri ejjew nitolbu maħfra l-Alla ta' kemm il-darba għalaqna jnejna tarraxna widnejna għall-għajta ta' min għandu bżonn l-għajnuna, xi kelma ta' ġid, xi ħarsa ta' ħniena. Nistqal l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Nitolbu. U Alla fil-ħsieb moħbi tiegħek intrid tittemm il-passjoni ta' Kristu ibnek fil-membri tiegħu mġarbin minn niket tal-ħajja u minn hemm bla qies. Kif ridt li l-omm imnikta ta' ibnek tieqaf ħdejn is-salib tiegħu waqt li kien imut, hekk għatililna biex bħala aħna nieqfu maħutna fit-tiġrib tagħhom, ħanurhom imħabbitna u nkunu ta' faraġ għalihom.
bibnek Ġieżu Kristu sidna li walla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Ħuti, jekk Alla umana, min jista' jkun kontra tagħna? U li janqas li l-Ibnu stess ma ħafira, imma taħa lina l-koll, kif ma jatanix ukoll kollox miegħu. Min se jakkuża l-magħżulin ta' Alla? Alla stess u dak li jiġġustifikhom. Min se jkundannahom? Kristu Ġesu li miet jew aħjar li qam mill-imwiet jinsab fuq il-lemin ta' Alla u li jidħol għalina. Imma min se jifridna mill-imħabba ta' Kristu? It-taħbit, id-dwejjaq, il-persekuzzjoni, il-ġuħ, l-era, it-tiġrib, ix-xabla. Bħalma hu miktub. Minħabba fik il-jum kollu jikkundannawna għal-mewt, jodduna bħala naċa l-qatla. Imma f'dan kollu, aħna aktar minn rebbieħa bis-saħħa ta' dak li ħabna. Għax jiena żgur li la l-mewt u la l-ħajja, la l-anġli u la l-qawwiet, la żmien ta' issa u la ta' li ġej, la setat, la l-oli u lanqas il-font, u ebda ħliqa oħra ma jistgħu qatt jifirduna mill-imħabba ta' Alla għalina li deret fi Kristu Ġesu sina. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lil Alla. Sam responsorjali. Ngħidu flimkien fil-hemm tiegħi l-mulej sejjaħt. Fil-hemm tiegħi lill-mulej sejjaħt. Inħobbok mulej qawwa tiegħi. Il-mulej blata tiegħi, fortizza u ħellis tiegħi. Alla tiegħi, sur tal-ken tiegħi u tarka tiegħi, qawwa ta' salvazzjoni tiegħi u ken tiegħi. Flimkien fil-hemm tiegħi il-mulej sejjaħt. Imwieġ tal-mewt ħakmuni, widien tal-biża' werruni, ħbula tal-imwieġ dawruni, ġbik tal-mewt inqeleb fuqi. Flimkien fil-hemm tiegħi il-mulej sejjaħt. Fil-hemm tiegħi il-mulej sejjaħt, tlabt l-għajnuna l-Alla tiegħi u sema leħni mit-tempju tiegħu, f'widnejh waslet il-għajta tiegħi. Flimkien fil-hemm tiegħi il-mulej sejjaħt. Il-Verġni Mqazza Marija, Sultana tas-sema u sitt id-dinja, kienet wieqfa imbikkija ħdejn is-salib ta' Sidna Ġesu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu, ommu, oħt ommu Marija ta' Klejofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ lill-ommu u lid-dixxiplu li kien iħobb jaqaf ħdejja, qal lill-ommu: Mara, hemm u ibnek. Imbagħad qal lid-dixxiplu: hemm hi ommok. U minn dak il-ħin id-dixxiplu ħada għandu il-kelma tal-mulej.
Fit-8 dal-għodu irċivejt messaġġ mingħand wieħed mill-kappillani tagħna. Xtaq jaqsam miegħi poeżija ħelwa li kiteb żagħżugħ ta' 17-il sena. Ngħidilkom il-verità meta qrajta bqajt imaġġeb bil-ħila poetika ta' dan iż-żagħżugħ Malti. Imma bqajt ukoll emozzjonat, kommoss bil-ħsieb tiegħu. U fil-jum tad-Duluri jilmaħ lill-Omna Marija. Ilmaħtek Marija bil-wifqa fuq l-għowda titnikket, titbekka, timtela bil-hemm. Ilmaħtek Marija issofri sal-aħħar il-lejra tal-bniedem li xerret id-demm. U x'hin xrobt sal-aħħar l-imrar tal-mibeda mill-kalċi l-imbirek mill-kwies ta' smewwiet. Intfiet il-ħoġġiġa tal-ħażen imdallam u nxtelet minn floka l-imħabba li fdiet. Il-ħsieb ta' dan iż-żagħżugħ huwa sempliċi, imma jiġbor dak kollu li qegħdin niċċelebraw illum. Li tħares lejbina minn xhur fuq salib, piena kifra u ta' mistħija, u ma tabbandunax. Tibqa' hemm, issofri sal-aħħar, ħaġa waħda ma bina. Issofri dak kollu li ġarrab il-mulej, il-ħaruf bla teba, minħabba dnubietna. Huwa tabba bil-mart tagħna. Kien bniedem tan-niket, il-ħarsa tiegħu tant bidlet li kważi ma bqajniex narfuh. U dak kollu kien il-frott tal-kefrija tal-bniedem. Dik l-om meta t-tifel kellu 40 jum ma' San Giusepp li l-missier għażlu biex ikun il-missier putattiv tal-iben ta' Alla mammu l-bniedem marret it-tempju biex tippreżenta t-tarbija Ġieżu. U xmun li jaraf li dik it-tarbija kienet is-salvazzjoni, kienet dawla l-ġnus, il-glorja ta' Izrael. Għaraf ukoll li dik it-tarbija kellha tkun sinjal li meruh. U lilek għalila, sejf jinfidlek ruħek. Dik l-om kienet taf li liben li ġarret f'ġufa għal 9 xhur, li rabbiet Bozza ma' Giuseppi f'Nazzaret, li ratu jikber u jsir mastru daxxa fil-ħanut ta' Giuseppi, li dam magħha għal 30 sena sħaħ, kellu xi darba jitlaq mid-dar biex inkun fl-amara ta' missieru bħal m'għamel meta ntilef ta' 12 sena. Kienet taf li hu kien se jkun sinjal li jmeruh. Imbuttatu biex f'Kana tal-Galilija jagħmel l-ewwel sinjal. Id-dixxipli raw il-glorja tiegħu dikinhar u hemmnu fih. Darba minnhom qalula li kienet jitlef naqra u marret mal-familja, mal-qraba, Kafarnawm tfittxu biex tieħdu magħha. La mhux fsiktu nieħu ħsiebu jien
nimmaġina li qalet. Imma dakinhar Ġiesu rija li kellu familja ġdida ta' dawk li jsemgħu il-kelma tal-Alla u jagħmluha bħalma kienet għamlet hi. U fuq is-salib jerġa' jikkonferma l-omm ta' din il-familja. Għaliex kif għadna kemm smajna fil-kapitlu 19 ta' San Ġwan ma tissemmix biss, imma tissemma wkoll oħta. Kien hemm ommu, oħt ommu, Marja ta' Kleofa, Marja ta' Magdala. Imma kien hemm ukoll Ġwanni. U l-mulej ma fdax il-ommu lill-oħta li kienet hemm. Ma fdajix lill-familja li ġejja mid-demm, imma fda lill-familja ta' dawk li jsemgħu il-kelma u jagħmluha. Lid-dixxiplu maħbub, dak li fejn sħabu telquh il-mulej baqa' hemm anke fil-mument tal-ikbar turufnament, tal-ikbar mistħija. Ma abbandunax. U allura l-mulej seta' jafda lill-ommu fidejn id-dixxiplu. Aħna kapaċi ta' din il-fiduċja? Meta l-Papa Franġisku din is-sena offrinna riflessjoni straordinarja fuq San Giuseppe u tkellem dwar il-qalb ta' missier ta' Giuseppi ta' Nazzaret, il-Masdu Daxxa. Għalinna li l-missjoni ta' San Giuseppe kienet li juħsib l-omm u t-tifel. U l-Papa jgħid l-omm u t-tifel huma dejjem magħna. Għax kull fejn hemm il-bżonn, kull fejn hemm il-fqir, l-eri, minu bil-għaġġ, minu bil-ġuħ, il-ħabsi, il-barrani, hemm Ġesu. Dak kollu li għamiltu ma l-iżgħar fost dawn ħuti għamiltuh miegħi. U allura dak li għamlet il-Madonna ma' Ġesu aħna nistgħu nagħmluh ukoll. Meta nieqfu ma' min għandu l-bżonn, meta ma naħarbux quddiem persuna li qiegħda fl-inkwiet. Il-lealtà tfisser li nieqaf miegħek dejjem f'kull mument, mhux naħraf għaliex il-bnazzi għadda u ġie il-maltemp. Id-Duluri taffaxxinana għax hija omm, imma hija wkoll omm li fis-skiet tagħha tieqaf ħdejbina u tipparteċipa fl-għotja tiegħu għalina. Il-qalb kbira tagħha kif kiteb dan iż-żagħżugħ kellha l-qawwa titfi l-ħuġġieġa tal-ħażen imdallam biex minfloka tixel l-imħabba li kellha l-qawwa tifdina. Intfiet il-ħuġġieġa tal-ħażen imdallam u nxtelet minfloka l-imħabba li fdiet. Milux għax issa jgħaddi żmien. Ktibt sonett li nixtieq nikkonkludi bih din il-riflessjoni qasira. U fih ammirajt lil Madonna li tibqa' ħdejbina anke fil-mument tal-iżjed diffikultà bħalma tagħmel kull omm. Dak li ġbidna leha. Aħna nafu li meta nkunu turufnati l-omm ta' Ġesu insubu wkoll l-omm ħanina tagħna bħalma ngħidula fis-Salve Reġina. Omm tal-ħniena, ħajja ħelwa, tama tagħna. Id-dalma ix-xoq il-blata tal-qorrija u dmuħ mad-demm iserreb għal ġoxquq. Ix-xita tkarwat
bikja ta' modrija biex trattab qalb lil-pub illi salbuh. U int, omara ġwejda, b'sejf minn fuda, tħares lejn ibnek safi fuq salib. Tilmaħ lil dak li b'kelmtu sawwar kollox imut it-turufnat għajr għal-ħabib. Biss lilek kellu ma' xi nisa twajba li ma żibgħux mill-lajb u l-sin in-nies. U lilek ra bil-ħarsa kibja tiegħek titfalu l-bews tal-omm li tħobb bla qis. Kun int, Omm, li tfarraġ il-qlub tagħna. Kun int, Duluri, ken fin-niket tagħna. Ejjew bl-interċessjoni ta' Sitna Marija Addolorata llum nitolbu għad-dinja milquta minn din il-pandemija kiefra li qed taħsad tant nies anke fostna. Nitolbu għal Quddiesa tiegħu l-Papa lina l-isfijiet tas-saċerdoti, id-djakni, ir-reliġjużi, irġiel u nisa, għal missjonarji lajċi, biex aħna nkunu preżenza ta' għoża fid-dinja. Nitolbu għalina l-insara biex aħna ma nibżgħu qatt inkunu qrib minn qiegħed ibati bħal mamlet Marija ħdejn is-salib ta' bina. Nitolbu għal min għaddej minn mument ta' ansjetà, ta' umiljazzjoni, ta' tih il-qalb, ta' sofferenza, ta' tbatija, biex ikollu il-għaqal li jdur lejn Omm Ġiesu u jitloba l-għajnuna. Nitolbu għal frontliners kollha tagħna li għaw dal-aħħar sena b'dedikazzjoni kbira, b'sagrifiċċju kbir, kienu qrib il-morda tagħna, l-anzjani tagħna, offrew servizzi ta' sikurezza, ta' saħħa, servizzi mediċi, tant nies li jurew dedikazzjoni kbira f'dan il-mument diffiċli. Nitolbu biex Sitna Marija Addolorata tkun għalihom mhux biss eżempju imma wkoll ħlewwa u faraġġ. Nitolbu għal ħutna li ħallewna f'dawn l-aħħar ġranet, f'dawn l-aħħar jiem, f'din l-aħħar sena li għaddiet minn fuqna biex il-mulej fil-ħniena kbira tiegħu jagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu għalina l-koll biex din il-ġimgħa Quddiesa li bdejna llum bil-kommemorazzjoni solenni ta' Marija Addolorata tressaqna lejn Ġiesu, lejn is-sagrament tal-qrar, lejn l-Ewkaristija u nitolbu ħafna biex ma ndumux ma nerġgħu niltaqgħu bħala komunità fil-knejjes tagħna niċċelebraw kif jixraq l-Ewkaristija flimkien. Slim għalik Sultana, Omm tal-ħniena, ħajja ħlewwa tama tagħna, slim għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan għal-wiet ta' dmuħ. Mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena
Urina wara dana trufnament lil Ġieżu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħina tiegħek mulej ilqa' l-offerti ta' din il-familja tiegħek u ibdilhom fis-sagrament tal-fidwa tal-bniedem. F'dan is-sagrament tal-fidwa ħdejn l-artal tas-salib kienet imsieħba bil-qawwa kollha ta' qalba il-Verġni Marija bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew, mulej missier Quddies, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għaliex int fl-erf tal-providenza tiegħek. Rid li ibnek tkun wieqfa ħdejn is-salib. U hekk ittemm ixbijat tal-imoddi u tagħti xhieda ġdida ta' ħajja. Hemm ħdejn is-salib il-Verġni Marija tiddi bħala Eva ġdida biex kif kienet mara li tat sema fid-dnub. Hekk tkun mara wkoll li tagħti sema ħajkonna l-ħajja. Hemm ħdejn is-salib laqet bimħabba ta' lil bnedmin imxerda li bil-mewt ta' Kristu kienu reġgħu inġabru flimkien u hekk temmet il-misteru tal-Sion. Hemm ħdejn is-salib kienet ġbija tal-Knisja, l-arusa ta' Kristu. Il-Knisja li jew tikkontempla Verġni qalbina, iżżomm sieħa l-kelma li taħat lill-arus tagħha, l-ambeżza mit-teddid u lanqas imfarka mill-persekuzzjonijiet. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'fer kbir infaħruk u ntennulek. Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewwiet. Quddies tas-sewwint mulej. Inti l-għajn ta' kull Quddiesija. Quddies għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġieżu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati, ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ek ukoll wara l-ikla ħal-kalċi, reġarat il-ħajr, ta' disċibli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li xerret għalikom u għal-bledmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi, inħabru salvana int o salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġeżu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Franġisk, mal-Beatu Nazju Falzon u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġeżu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u din nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismu wieħed jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġeżu Kristu. Mulej Ġeżu Kristu li għadt lill-Apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġeżu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħatina l-paċi. Mulej Ġeżu Kristu binalla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu int tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek.
Mulej Ġieżu Kristu nitolbok li din it-qarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħniena tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħennin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid biss kelma waħda u ruħi tkun infeja. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. San George Preka kiteb talba lil Marija Addolorata. U jiena nixtieq nitloba din it-talba ta' Dun George f'isem il-poplu kollu tagħna. Sinjura tal-ħajja Verġni Marija, Om tagħna l-Maltin. Aħna umiljati u sobina lejk nirrikorru f'din is-sija tal-bżonn. Inti ma flaħx tara tnejn min-nies la rajjes ta' kana
jaqgħu fil-konfużjoni bin-nuqqas tal-inbit. Iżda insistejt mal-liben maħbub tiegħek Ġesu u ġaltu jwassal is-sija tiegħu u ferraħthom mingħajr ma talbuk. Ħares ħanina lejna u liedek aħna nitolbuk u eħles lil Malta tiegħek mhux le min-nuqqas tal-inbit tal-festa iżda min-nuqqas tal-imħabba ta' bejnietna u mill-flaġelli li qegħdin jedduna. Veru li aħna dnibna u Marija, iżda ħares lejn l-imħabba ta' missirijietna fit-tempji sbieħ li huma waqfulek għal ġieħ tiegħek. Tħallinix dan il-waqt tal-bżonn, aqadna fl-imħabba ta' ibnek u aħna ngħidulek li bħal missirijietna nitfgħu it-tama tagħna kollha fik, inti omna. Sinjura tal-ħajja, Verġni Marija, offri s-sagrifiċċju tal-iben tiegħek u d-duluri tiegħek lis-Santissima Trinità biex tpatti għan-nuqqas tiegħi u taħut il-Maltin l-oħra kollha. Bi Kristu Sidna. Nitolbu. Issa li tqarbilna bir-ran tas-salvazzjoni, fiċ-ċokontana nitolbuk mulej biex l-Ispirtu Paraklitu jimla l-Knisja tiegħek u jissawwab bil-kotra fuq il-ġnus kollha għax dan kiseb Kristu l-Qassis il-Kbir tagħna bis-sagrifiċċju tas-salib waqt li ommu kienet imsieħba fil-passjoni tiegħu u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku l-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Nofru dan ir-Rużarju għall-intenzjonijiet tal-poplu Malti u Awċi. Fl-isem tal-Mistieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u għaraq l-araq tad-dem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu inkurunaw kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewwiet itqaddis ismek tiġi saltnatek e kull li trid int kif is-sema hekk fl-art. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smewwiet itqaddis ismek tiġi saltnatek
ikun li trid int kif is-sema jibda fl-art. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa ta' matana, slim għalik, lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva, lilek nitniedu, aħna nibqu nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Jagħmela avukata tagħna, dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan turufnament il-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema jibda fl-art. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu fis-sliem. Talba lil Ġesu kurċifiss. O Alla l-aktar għoli u glorjus, dawwal id-dlamijiet ta' qalbi, sawwaq fija fi diretta, tama ċerta u mħabba perfetta. Għatini mulej li nħoss u nara flilek biex nagħmel irrieda vera u mqazza tiegħek hekk ikun. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, idfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ hekk ikun. Talba lil San Ġusepp, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdaħlek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni hekk ikun.
San Giuseppe ta' Qalb Safja, San Sebastian Martri, Santu Roccu, San Paul Missirna, San Publiu, San George Preca, Beatu Nazio Falzon, Beata Adeodata Pisani, intom addisin protetturi tana, nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna tifkira tal-passjoni tiegħek, għartina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġieżu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimo Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-Kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluk l-orjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu. Bekk naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talba llejla mill-Knisja ta' Ġieżu fil-Belt. F'dan iż-żmien ta' dbatija u prova, il-Knisja tkompli tappella biex nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u nkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna. Insellmilkom u l-lejla t-tajba.